Il-Partit Nazzjonalista ppreżenta 10 azzjonijiet brabta mal-Qorti Fawdex wara l-Gvern Laburista ilu mill-2013 wiegħed binja ġdida. Wiegħda li saret fil-budget tal-2014, tal-2017 u tal-2019 u li qatt ma saret. Ix-xogħol fuq il-proġett tal-bini ta' qorti ġdid Fawdex li se jiswa madwar 12 miljun euro se jibda. Dan għandu jwassal biex jittaffew il-problemi ta' spazju u aċċessibilità fil-qorti preżenti. Se nkomplu x-xogħol fuq il-qorti ta' Fawdex biex tinħareġ miċ-ċittadella u minflok din topera minn kumpless modern. Ser jitkomplew il-proġetti kapitali biex jitwettqu proġetti bħala SME Village, id-dar tal-anzjani, il-proġett ta' San Franġisk, il-farm sperimentali ta' Xewkija u l-qorti ġdid. Il-Partit Nazzjonalista sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix-Shadow Ministers Carola Kulina u Alex Borg fejn iddeskrivew is-sitwazzjoni tal-bikki li l-binja tal-Qorti Fawdex tħallit fiha b'detriment għal ħaddiem u l-persuni li jiġu bżonn is-servizzi tagħha. Carola Kulina qal li din il-binja ipprova ċara tal-falliment tal-Gvern fejn matul l-aħħar snin rajna 6 ministri differenti li jażlu jħalluha f'abbandun. Ma għamlu xejn biex jisolvu din il-problema ħlif iwedu weda wara l-oħra. Allura din hi sitwazzjoni illi tħallit tiżviluppa u hija tort tal-pika li teżisti bejn kull min serva bħala Ministru għall-Ġustizzja u Ministru għal-Awdex. U allura aħna qed ngħidu illi għandha tintrefa' ir-responsabilità politika għal dan il-nuqqas. Imma wkoll qegħdin nipproponu it-triq il-qudiem. Alex Borg fakkar illi Gvern Laburista wiegħed qorti ġdida l-Għawdex iżda s'issa għadna ma rajna xejn li fpika bejn membri tal-Gvern. Illum qudiemna għandna sitwazzjoni oħra illi għal darba oħra turi u hija ċertifikat ċar ta' kif Għawdex mhijiex priorità tal-Gvern Laburista. Għandna sitwazzjoni fejn tul dal-aħħar 12 sena mill-2013 il hawn rajna kif Gvern Laburista wiegħed għal Għawdex qorti ġdida, però din qatt ma materializzat. U għalhekk għandna oħra sitwazzjoni fejn Għawdex jibqa' second priority għal Gvern preżenti. Kien quddiem dan il-fatt li ġew ippreżentati 10 azzjonijiet mill-Partit Nazzjonalista. L-ewwel punt huwa li jiġi ppubblikat ir-riżultat tal-Preliminary Market Consultation li suppost wettqet l-Aġenzija s-Servizzi tal-Qrati u li għalqet fis-6 ta' Jannar tal-2023. Qed isir ukoll talba biex il-Ministri tal-Ġustizzja u Għawdex jgħidu jekk hux se jintuża bini eżistenti jew jekk hux se jinbena bini ġdid għal qorti Fawdex. Tqajjem anke l-punt li għandha titħabbar id-data sa meta ser tittieħed id-deċiżjoni u tiġi pubblikata l-istima ta' kemm se jiswa l-bini l-ġdid tal-qorti. Dan apparti li jeħtieġ li jkun hemm allokazzjoni finanzjarja sostanzjali fil-budget biex ikunu jistgħu jibdew ix-xogħlijiet u anke jitwaqqaf kumitat ta' azzjoni biex jagħti l-fema tiegħu dwar il-bini ta' qorti ġdida. Il-Partit Nazzjonalista qed jappella li jitħabbru d-dati ta' meta ser jinħareġ it-tender u ta' meta hu pjanat li jinbdew ix-xogħlijiet fil-waqt li titħabbar id-data ta' meta hu pjanat li se jitlestew ix-xogħlijiet u titħabbar id-data u d-dettalji tal-proċess biex il-ħaddiema u s-servizzi kollha jibdew joperaw mill-bini l-ġdid tal-qorti Fawdex. U finalment, ikun assigurat li sakemm jitlesta l-proġett ta' bini ġdid għandu jsir kull sforz possibbli biex il-binja eżistenti tal-qorti Fawdex tkun aktar aċċessibbli u sigura.